Hello, tfal. Nilqakom mela għall-ewwel lezzjoni pre-recorded tal-istudji soċjali. Illum se nkunu qegħdin nitalmu dwar il-proċess ta' kif inbniet il-Belt Valletta u allura se nkunu qegħdin nħarsu lejn il-proċess ħieħ mill-bidu sal-aħħar mill-moment meta iddeċidew li jibnu l-Belt Valletta sal-moment ta' meta inbniet. Tajjeb? Mela, għal daqstant illum se nitalmu dwar il-proċess ta' kif inbniet il-Belt. Biex infakkarkom ftit, l-isem, il-belt tagħna, l-belt kapitali, Valletta, l-ewwel nett ġej mill-Gran Mastru Jean de la Valette. Ok? Dan kien il-persuna, il-Gran Mastru, illi ħaħsib kemm il-kavalliri. Kif ukoll il-Maltin, waqt l-assedju l-kbir tinsewx, illi kien hemm gwerra kbira bejn il-Maltin u l-kavalliri kontra it-Torok. Illi dak iż-żmien kienu qegħdin il-ħin kollu f'attakk kontinwu mal-kavalleri, meta kienu ġew Malta, it-Torok però tilfu wara 4 xhur jippruvaw jirbħu lil Malta ma rnexxilhomx. Qegħdu niftakru illi wara li spiċċa l-assedju kemm il-Gran Mastru l-Kavalleri ma xtaqux jibqgħu Malta, anzi xtaqgħu illi jitilqu minn hawnhekk għal kollox. Tinsewx ukoll illi il-kavalleri u l-Maltin bdew jibżaw illi xi darba it-Torok se jerġgħu jiġu Malta sabiex jattakkaw u jippruvaw jirbħu lil pajjiżna. Għal daqstant kemm il-Gran Mastru Jean de Valette kif ukoll il-kavalleri xtaqgħu illi jsaħħu lil Malta jagħmluha aktar b'saħħitha billi jibnu belt ġdida biex tkun tista' tieħu ħsieb is-sigurtà ta' pajjiżna. Għalhekk il-Gran Mastru Jean de Valette iddeċida illi flimkien mal-kavalleri jibnu din il-belt ġdida u sejħu la Valletta propjament għal kunjom tiegħu x'veru. Issa, irdu niftakru l-ewwel ġebla tal-belt l-ġdida tqiedet sena wara fit 28 ta' Marzu 1566. Tinsewx li fil-1565 kien hemm l-assedju. Sena wara qiedet l-ewwel ġebla tal-belt il-ġdida, fil-post fej illum hemm il-Knisja tal-Vittorja. Li kieku kellna ċans immorru fuq fieldwork tal-istudju soċjali, konti nkun nista' nurikom din il-Knisja tal-Vittorja fej qiegħda. Tajjeb? Ġie deċiż illi l-belt tissemma Valletta f'ġieħ il-Gran Mastru Jean de Valette, li kien għadu, kif tiftakru tajjeb intom, kif mexxa lill-Maltin u l-kavalliri fir-rebħa tal-assedju kontra t-Torok. Issa tinsewx illi jekk inti ħa tibni belt ġdida, għandek bżonn ħafna affarijiet, għandek bżonn il-flus, għandek bżonn is-suldati, għandek bżonn ħafna ħaddiema biex jibnu lek il-ġebel. Għandek bżonn il-ġebel minn x'imkien trid iġibu. Għandek bżonn ukoll il-periti, kif ukoll it-trasport biex jasal il-ġebel lejn il-belt, kif ukoll anke ilma. Alright, ħa nitkellmu dwar kull wieħed u waħda minnhom dawn. Ħanibdew l-ewwel il-flus. Ħafna mill-ispejjeż tħallsu mill-kavalliri nfushom. Jew kellha mislaten mir-rejiet Ewropej, ġifieri ħafna rejiet madwar l-Ewropa kienu anke bagħtu flus lejn Malta biex jgħinu fil-bini tal-Belt. Wara kollox tinsewx illi kieku it-Torok rebħu lil Malta, il-pajjiżi Ewropej kien ikollhom problema wkoll. Għax it-Torok żgur li kienu jattakkaw lilhom ukoll, mela allura il-flus kienu importanti ħafna dak iż-żmien. Apparti minn hekk kien hemm ukoll il-bżonn tal-ħaddiema. Tinsewx illi dak iż-żmien Malta ma tantx kienu jgħodu ħafna nies, allura ħaddiema ma tantx kien hawn. Peress illi fil-bidu kien hawn nuqqas ta' ħaddiema biex jiġu mħajra bennejja, kien hemm allura ħafna Maltin illi bdew jitlu għax-xogħol. Il-ħaddiema bdew jitħallsu tajjeb u jiena taw anke l-ikel. Dan wassal biex madwar 10,000 ruħ daħlu jaħdmu fil-bini tal-belt il-ġdida għala kemm kien hemm nies illi bdew jaħdmu fil-belt ħalli ovvjament jgħinu biex timbenna din il-belt malajr. Kien hemm ukoll il-bżonn tal-periti. Tinsewx illi l-periti bdejna l-ewwel bi Francesco Laparelli illi ħejja il-pjanta, il-mappa tal-Belt Valletta. Imbagħad wara kompla x-xogħol Ġlormu Kassar. Ġlormu Kassar kien perit Malti tal-kavalleri. Fil-waqt illi Francesco Laparelli kien perit Taljan li kien mibgħuta hawnhekk mill-Papa wkoll. Kien hemm ukoll il-bżonn ta' ħafna soldati, ta' ħafna kavalleri biex waqt li qed tinbena l-belt huma jżommu safety għal ħares qatt ikun hemm xi attakk ieħor minant it-Torok. Apparti minn hekk kien hemm ukoll il-bżonn tal-ġebel. L-ewwel nett il-Maltin anke għalhom il-ġurnata ħafna mill-bini
għadu jimbena bil-ġebel tal-Franka. Il-ġebel tal-Franka hija ġebla b'saħħet ħafna illi wkoll tfarfar ħafna. Tinsewx il-ġebel inġibuhom il-barriri bl-Ingliż quarry. Fejn inti tmur illum il-ġurnata tarawhom ta' jinżlu anke bit-trakkijiet ġo barriera fejn qata' l-ġebel jaqtaw il-ġebel hemmhekk kaxxi kaxxi itellawhom u jieħduhom fil-post fi ħajnbena l-belt jew ħajnbena xi post illum il-ġurnata biex ikunu jistgħu jibnu il-post tagħhom. Qabel il-ġebel tal-Franka wkoll kienu jiġibuha minn barriera. Alright? Il-barriera kien jisima Manderaggio illi kienet barriera fil-belt stess. Mela ma kienu jinżlu fil-barriera jisima Manderaggio. Jaqtaw il-ġebel hemmhekk u jitellawh fuq fejn kienu qegħdin jibnu il-belt Valletta. Ovvjament li ġara il-Manderaggio inqalet problema żgħira. Meta kienu qegħdin jaqtaw il-ġebel tal-Franka illi hija faċli ħafna biex taqta', kien hemm sabu ġebel taħt il-Franka. Meta bdew niżlin u jaqtaw, sabu ġebla oħra, ġebla taż-żonqor. Issa ż-żonqor hija ġebla illi ma taqtaħħa b'xejn. Alright? Sfortunatament malli tfaċċa ż-żonqor, il-barriera kellha tiġi abbandonata ma komplejux jaqtaw il-ġebla tal-Franka u allura spiċċaw b'toqba kbira. Tajjeb, allura il-ġebel tal-Franka kellu jinġib minn barriri barra mill-belt bil-belt Valletta. Tajjeb, issa ovvjament il-barriera inti meta qed taqta' l-ġebel qed tagħmel ħofra kbira. U dik il-ħofra ridu jaraw kif ħajmlewha b'xi mod. Allura ġara ssodduha ovvjament bil-ġebel u bnew kerrejiet jgħidulhom. Kerrejiet huma djar żgħar ħafna, ġieli b'kamra waħda jew tnejn, tajjeb, illi kienu jingħataw prattikament għal dawk in-nies illi forsi kienu daqsxejn f'qar iż-żejjed. Tajjeb, issa, problema oħra li kien hemm fil-belt Valletta kien illi ma kienx hemm ilma. Xejn, aħna taħt l-art tinsew li kien hemm dak li jgħidulu il-maġiri. Alright? Allura li ġaraw illi kellu bżonn jinbena akwedott jgħidulu biex l-ilma minn barra l-belt jinġi bħal ġewwa l-belt. Immaġinaw kien kien hemm attakk sewwa minn ant it-torok. Il-Maltin kollha kienu jkunu wara l-belt Valletta maluqin biex ovvjament iżommu is-safety tagħhom. U li jiġri kieku għadda ħafna żmien waqt din il-gwerra, ħeqhom ma kellhomx minn ilma x'kien se jiġri allura. Allura kellhom bżonn xi mod jew ieħor jaraw kif se jġibu l-ilma. Allura inbena akwedott bejn ir-Rabat u Valletta, fil-fatt qed naraw anke ir-ritratti tal-akwedott, biex jinġib l-ilma mir-Rabat lejn il-belt Valletta. Hemmhekk ara hemmhekk għandkom qisu mini, l-ilma jgħaddi minnaħa ta' fuq. Alright? Jibqa' dejjem ir-Rabat sa l-belt Valletta biex ikun jista' jwassal l-ilma minn hemmhekk. Tinsewx illi sfortunatament taħt il-belt Valletta m'hemmx ilma ġiri. Alright, kif hemm forsi f'ħafna postijiet oħrajn. U għal daqstant kellu bil-forsi jinġib l-ilma mir-Rabat. Ok? Biex nirikom ftit, għax daqsxejn komplessa biex tifhimha, biex nirikom ftit xifiri jinbena akwedott. Ħan nirikom video qasir fejn juri dan l-akwedott kif ikun mibni. Ħataraw il-post fejn jitkellem dwaru fil-video huwa Ruma, mhux Malta, però il-kunċett huwa l-istess meta jinbena akwedott minn post għal ieħor isommini u l-ilma jinġib minn hemmhekk. Tajjeb? Araw il-video daqsxejn malajr. The challenge for the Roman engineers was to keep the water flowing at the same speed on its entire journey. To get around hills, they dug trenches along the contour lines and covered them with bricks and earth. To cross wide valleys, they funneled the water down through lead pipes and up again on the other side. To conquer high mountains, they dug deep tunnels right through them and shafts in their roof for ventilation. To cross long distances on even ground, they built flat walls with a trough in the top. And to channel the water into Rome without obstructing traffic, they built the majestic arched aqueducts we know today. These plumbed into a network of fountains that fed water to a million Romans. Today,
Rome's fountains are still safe to drink from. And because they always keep the water flowing, they stop the city's pipes from clogging up. Ajjeb, issa, ħafna midjar il-limbnew fil-Belt Valletta kellu jkollhom ftit regoli. Għallu mela isma, jienek sintaħat ibnidar ġol Belt Valletta, importanti ħafna illi dik id-dar ikolla ċertu regoli, per eżempju, li jkollha bir. Kull dar rid bil-forsi kollha bir minħabba l-ilma. Aħna per eżempju fid-dar tiegħi għandna bir. U f'ħafna djar tagħna n-nied forsi tagħkom ukoll jista' jkun illi għandhom bir ukoll. Kull kantuniera fil-belt, kull kantuniera ta' kull triq biex niftehmu, rid ikollha statwa. Fil-fatt hekk qed marru anke mal-ġenituri tal-Belt Valletta. Innutaw. Meta inti tdur f'kantuniera f'xi side street pereżempju, hemm iċ-ċans li tara xi statwa fil-kantuniera biex ikunu jistgħu jsebħu il-Belt Valletta. Tajjeb? Issa, sitt snin wara tinsewx il-Gran Mastru Jean de Valette ma laħaqx il-Belt Valletta, laħaq miet. Fil-1566 bdiet il-Belt Valletta timbena, fil-1571 laħaq il-Gran Mastru Del Monte biex ikompli x-xogħol. Tajjeb, Jean de Valette sfortunatament laħaq miet. Ok? Ix-xogħol qabad b'ritmu marġel ħafna, il-Maltin bdew deħlin biħġarhom biex joqgħdu fil-belt il-ġdida, għax huma bdew ukoll isibu x-xogħol tal-ordni u kien hemm anke iżjed sigurtà, kien hemm aktar safety. Tinsewx il-Belt Valletta għandha ħafna swar ukoll. U għal daqstant kienet faċli għall-Maltin biex ikun jistgħu morru jgħixu hemmhekk fil-Belt Valletta minħabba li kellhom ix-xogħol. U kien hemm ukoll aktar sigurtà. Fil-fatt, il-popolazzjoni tal-belt fi żmien 40 sena telet minn xejn għal madwar 10,000. Tajjeb? Issa, hawnhekk se jkollkom daqsxejn ta' mistoqsijiet illi għandkom fil-worksheet li nixtieqkom li timlewhom, ħanagħmluhom malajr flimkien u kemm timlewhom, qed nurikom anke l-answers bil-lest. Mela, il-barriera minn fejn kellu jinqa' tal-ġebel għall-bini tal-belt jgħidulu m'għandiraġġo. Il-perit li kompla x-xogħol wara l-apparelli dak il-perit Malti kien Ġlor Mukassar. Mela fejn Ġlor Mukassar nikbu b. Il-belt fejn kienu joqogħdu l-kavalleri, qabel marru l-Belt Valletta, il-kavalleri marru joqogħdu l-birgu l-ewwel. L-ewwel marru l-birgu. Imbagħad kif il-belt imbniet kollha, bdew joqogħdu l-Belt Valletta. Il-Gran Mastru li xtaq jieħu l-ordni toqgħod fil-Belt Valletta malajr kien Del Monte. Fil-fatt meta laħaqgħu għalhom imxi ħalli morru mill-ewwel fil-belt. Ħitan li jiddefendu l-belt jgħidulhom swar, ħitan kbar daw għoljien ħafna. Il-kap tal-kavalleri għajdulu Gran Mastru. F'eżerċizzju B għandek ikteb in-numri minn 1 sa 8 ħdejn dawn is-sentenzi biex turi kif ġraw għal xulxin. L-ewwel waħda, it-torok Ottomani jitilqu minn Malta tal-Lifa minn hemmhekk beda kollox. Numru 2, il-Gran Mastru de Valletta jirsisti ħafna biex tinbena belt ġdida. Numru 3, titpoġġa l-ewwel ġebla tal-belt il-ġdida. Numru 4, il-Papa Pijo 5 jibgħat lill-Franġisku l-Aparelli biex jgħin fil-bidu ta' Belt Ġdida, kien fil-fatt il-perit. Numru 5, il-barriera tal-mandaraġġo tiġi abbandunata. Numru 6, jinbnew il-bereċ tal-kavalleri kollha fil-Belt Valletta. Numru 7, il-popolazzjoni tal-belt tibda tiżdied b'ritmu maġġel. Numru 8, il-kavalleri jmorru joqogħdu il-Belt Valletta. Tinsewx illi bereċ għandna ħafna tillum Malta, eh? Fil-fatt pereżempju il-Berġ ta' Kastilja fejn illum hemm l-uffiċċju tal-Prim Ministru, din kienet berġa tal-kavalleri qabel u kull berġa ikollha bitħa fin-nofs ħafna drabi. Tajjeb ukoll. Issa, ċu, aqra din is-silta u wieġeb il-mistoqsijiet. Fl-1590 kien hemm aktar minn 3,000 Malti jgħixu fil-belt. U sal-1614 kien hemm fuq minn 10,000. Minħabba ż-żieda fin-nies, bdew jinbnew ħafna kerrejiet f'postijiet li qabel kellhom jibqgħu vojta. Il-barriera tal-mandaraġġo mtliet bil-bini tal-aktar klassi tbaxxi tas-soċjetà. Numru 1, kemm kienu għaddew snin wara tqejjid sal-ewwel ġebla meta l-popolazzjoni tal-belt saret 3,000. Mela l-ewwel ġebla tqiedet fil-1566. U fil-1590 kien hemm 3,000 ruħ. Mela mill-1566 għal 1590 kien hemm 24 sena. Mela l-ewwel answer għaddew 24 sena. Numru 2, x'taħseb li tfisser il-kelma kerrejja? Għadna l-kerrejiet kienu dawk id-djar
għal-fuqra żar ħafna l-imbnew fuq il-barriera tal-manġaraġġo biex għal dawk in-nies li huma fuqra pratikament, il ma jsegwu l-ebda regoli ta' iġġiene la kellhom bir, kienu forza xi anke maħmuġin ukoll xi ftit, tajjeb, dawk huma kerrejiet. Numru 3. Għalfejn taħseb li fil-belt bdew jinbnew il-kerrejiet. U aħna ktibna hawnhekk biex il-mandaraġġo jitgħatta. Tinsabx kien hemm dik it-toqba, dik il-barriera, minħabba żonqor ma komplewx iġibu il-belt il-ġebel minn hemmhekk. Numru 4. Għalfejn taħseb li ħafna Maltin marru jgħixu fil-belt il-ġdida. Kien hemm aktar xogħol u sigurta aktar safety. Tajjeb? F'każ li konna problema b'din il-lezzjoni, dejjem ejjew staqsuni ftit. Alright? Jiena narakom m'għandhomx. Okay? See you!